Ta' kull sena, fit-tieni ħadd tar-Randan, il-Knisja tlaqqana mal-esperjenza ta' Ġesu u 3 dixxipli mażula minnu fuq muntanja għolja. Din insejħula l-esperjenza ta' trasfigurazzjoni. L-Evanġelju ta' San Mark jgħidilna li Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġagbu u lil Ġwanni, tellaħħom weħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad u jgħammex bdija tal-għaġeb. San Mark jagħmel osservazzjoni. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk. U jkompli. U derilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Fit-talb tal-Knisja l-esperjenza ta' trasfigurazzjoni hija esperjenza li mill-qalb ta' dixxipli telep il-biża' u l-iskandlu tas-salib. Fl-esperjenza ta' talb fuq il-muntanja, Ġesu jidher fi sbuħija kollha tiegħu, fis-sebħ tiegħu bħala liben ta' Alla magħmul bniedem. Fuq l-għolja tat-Tabor, Ġesu isir ir-raj tajjeb li jiġbed lil ġnus lejh minħabba sbuħija intima tiegħu. Il-bxara tajba li aħna lqajna hi aħbar sabiħa li fil-qalb tagħna tpoġġi fl-ewwel post lil mulej li huwa sit il-ħajja u li jixtieqilna l-aqwa ġid. Din is-sena aħna l-isfijiet qegħdin nistiednu lilkom membri tal-poplu ta' Alla f'dawn l-Gżejjer biex fid-dawl tat-trasfigurazzjoni ta' Ġesu nixtarru s-sejħa li għandna biex ngħixu ħajja tajba u sabiħa. U f'dan id-dawl li aħna nħarsu wkoll lejn din is-sena meta l-Belt Valletta hija l-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Isejħa lina biex nożżu s-sabiħ u t-tajjeb. L-esperjenza tad-dixxipli quddiem is-sbuħija straordinarja tas-seb ta' Ġesu ġabitilhom nostalġija kbira għal dak kollu li hu tajjeb u sabiħ. Tantu hekk li Pietru qal lil Ġesu, Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu 3 tinet, waħda għalik, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Ix-xewqa ta' Pietru kienet li jibqgħu hemmhekk farajjex magħmula għal Ġesu u għall profeti Mosè u Elija li deru miegħu biex huma jkunu jistgħu jgawdu dik l-esperjenza li m'għandha tispiċċa qatt. L-Evanġelista San Mark jgħid, dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Il-biża' ta' Pietru u ta' Ġagbu u ta' Ġwanni huwa l-biża' ta' min jirrealizza li qiegħed fil-preżenza tal-mulej. Imma l-kelma ta' Ġesu tagħmlilhom kuraġġ. Il-kelma ta' Ġesu tħeġġiġhom biex ma jibżgħux, anzi biex jersqu lejh u jitqawwew fil-persważjoni u d-determinazzjoni tagħhom li jkunu dixxipli tiegħu. Fit-trasfigurazzjoni Ġesu juri lilu nnifsu bħala dawl minn dawl. L-Apostlu Missina San Pawl jistedinna biex aħna nimxu tawliet id-dawl. Jekk Ġesu huwa dawl bħala iben, aħna wkoll irridu nkunu dawl bħala wlied. Tħallu lil ħadd iqarraq bikom bi kliem fieraħ, jgħidilna San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Efesin. Intom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Għajxu tawliet id-dawl li intom. Frott id-dawl jinsab f'kull ma hu tjieba, f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Fittxu li tarfu dak li joġob lil mulej. U tisseħbux fl-emejjel ta' dlam bla frott, imma ikxfuhom fil-beraħ. Aħna u nixtarru dan il-klim ta' San Pawl, faċli nirrealizzaw li s-sejħa li ngħixu l-aħbar it-tajba bħala aħbar sabiħa hija sejħa biex bħala wlied id-dawl il-kultura tagħna tkun kultura msejsa fuq l-għażliet it-tajba. F'dak kollu li ġibilna ġieħ bħala wlied adottivi ta' Alla. Tniktux l-Ispirtu ta' Alla li fih intom is-siġillati għal-jum il-fidwa? Imrar, saħna, korla, tajjir, ajjat, dan kollu warbuh minnkom u kull ħażin ieħor. Kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin,
aħfru lil xulxin, bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela tixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba u imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħab lilna u ta' lilu nnifsu għalina. Dawn il-kelmiet mill-istess ittra lill-Efesin San Pawl jgħidhomna biex jagħmlilna kuraġġ. Aħna nfittxu nixxenqu għal dak kollu sabiħ, tajjeb u veru fil-ħajja tagħna, aħna qegħdin infittxu li nkunu uliet id-dawl. Flajt li ġej b'mod speċjali fil-liturġija sabiħa tal-velja qaddisa ta' Sibti l-Għid, aħna se jkollna d-dawl ta' Kristu fidejna meħud minn xema waħda mill-blandun. U dakinhar dik ix-xema mixowla tfakkarna f'din is-sejħa li aħna nkunu uliet id-dawl. Il-fjamma tagħna hija ċkejkna, imma tista' tagħti faraġġ u serħan f'kull ambjent fejn hemm id-dlam, fejn hemm it-taqtih il-qalb, fejn hemm iswiet il-qalb. Aħna nimmeditaw iż-sbuħija ta' Ġesu fuq il-muntanja Tabor. Il-messaġġ tagħna jrid ikun messaġġ li jimla lil kull wieħed u waħda minna b'kuraġġ kbir, b'tama ġdida. Dan hu li għamilna dixxipli tal-mulej. Il-Papa Franġisku jistqar li nkunu dixxipli ifisser li jkollna dispożizzjoni permanenti biex inwasslu l-imħabba ta' Ġesu lill-oħrajn. U dan iseħħ b'mod spontanju kullimkien, fit-triq, fil-pjazza, fuq ix-xogħol, tul il-vjaġġ. Aħna niċċelebraw il-kultura mediterranja tagħna fil-qafas tal-kultura Ewropea, aħna nifirħu wkoll bis-sejħa li kellna sa mill-bidu nett tal-xandir tal-Evanġelju li nkunu uliet id-dawl, li nkunu imsaħrin bis-sbuħija ta' Ġesu, ir-raj it-tajjeb, li fil-ġimgħa l-kbira jagħti ħajtu għalina u fl-għid il-kbir jirxoxta għalina. Imbagħad ġiet sħaba u għattietom, u minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid dan hu ibni l-għażiż, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u maraw lil ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Il-kelma ħerqana tal-missier hija stedina biex narfu f'Ġesu liben il-waħdini u liben il-għażiż ta' Alla. Imma hija stedina wkoll biex nisemgħu il-kelma ta' Ġesu u nippruvaw inħadmuha fil-ħajja tagħna. L-eżerċizzi tar-randan huma opportunità oħra biex nisemgħu il-kelma tal-mulej u t-tifsira tagħha lina. Aħna nħeġġukom biex tieħdu sehem f'din l-esperjenza tal-kelma fil-knejjes tagħna. Kultant nibirdu fil-fidi għax ma nkunux ħadna l-kelma ta' Ġesu bis-serjetà. Imma aħna nisemgħu wkoll l-Apostlu missierna jħeġġiġna biex naħfru l-xulxin u nħennu għal xulxin biex inkunu wliet maħbuba li jimxu fl-imħabba, aħna niftakru l-imsejħin biex inkunu qaddisin u bla teba qudiemu fl-imħabba. Id-dixxipli meta ħarsu maraw lil ħadd li fil-Ġesu. Il-ħarsa tagħna aħna nfittxu sbuħija madwarna u bejnietna, insubuha tassew jekk tkun f'Ġesu, jekk aħna nilmħu lilu fil-proxmu tagħna, jekk aħna bejnietna nislu il-preżenza tiegħu għax qalilna fejn ikun hemm 2 jew 3 miġbura f'ismi, hemm jien inkun f'nofshom. Ejjew nitolbu biex il-grazzja li tiġina mit-talb u mill-meditazzjoni ta' sbuħija ta' Ġesu tinżel fir-ruħ tagħna u timlina mhux biss bl-imħabba għall proxmu tagħna imma wkoll b'tama għall-futur. Jalla x-xenqa li kull bniedem għandu biex jiltaqa' ma' sbuħija li ma tispiċċa qatt, tissarraf dak kollu li hemm bżonn nagħmlu biex dawn il-jiem qaddisa tar-randan aħna nersqu lejn il-mulej Ġesu, anke permezz tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u permezz tal-Ewkaristija. Il-Papa Emeritu Benedittu XVI kiteb hekk: il-libsa bajda tad-dawl ta' Ġesu fit-trasfigurazzjoni titkellem ukoll fuq il-ġejjieni tagħna. Bis-saħħa tal-Magħmudija aħna lbisna id-dawl ma' Kristu u aħna nfusna sirna dawl. Aħna nixxenqu biex fl-għid niċċelebraw il-liturġija li tfakkarna fil-Magħmudija tagħna
U f'din il-vokazzjoni li nkunu uliet id-dawl, jew nitolbu biex fis-soċjetà tagħna aħna l-insara nkunu preżenza li ġib lil kulħadd l-aħbar it-tajba u l-aħbar is-sabiħa ta' Ġesu. Natukom bil-qalb il-barka pastorali tagħna.